Mod effiċjenti kif tikkontrolla l-konsum tal-ilma tiegħek hu billi taqra l-arloġġ tal-ilma b'mod regolari u tiċċekkja l-eventwalità ta' leaks. Żieda f'daqqa fil-konsum tal-ilma tista' tfisser li hemm xi leak x'imkien. Leak jew aħjar tnixxija ta' ilma taħli ammont kbir ta' ilma li jirriżulta f'kontijiet għoljin. Għaldaqstant, jekk ikollok leak, ħu ħsiebha u sewwiha kemm jista' jkun malajr. Biex tkun taf il-medja ta' kemm tikkonsma ilma, tista' żur is-sit www.wsc.com.mt u tafas View Live Map. Irreġistra jew tidħol bl-ID tiegħek. Imbagħad għafas Show My Water Consumption. Din it-taqsima turik il-konsum tal-ilma tiegħek kull xahar, ġimgħa u anki kull siegħa. Jekk il-graf turi livell kostanti ta' konsum ta' ilma anki matul il-lejl, mela tista' tkun ċert li għandek leak x'imkien. Mod ieħor kif tiċċekkja jekk għandek leak hu billi tieħu qari tal-arloġġ tal-ilma bil-lejl qabel ma torqod. Imbagħad l-għada filgħodu hekk kif tqum erġa' ħu qari ieħor. Differenza sinifikanti fil-figuri tfisser li kien hemm tnixxija ta' ilma matul il-lejl u nħella l-ilma. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma bħala parti mill-istrateġija biex trażżan il-ħela tal-ilma tuża sistema ta' monitoraġġ regolari u awtomatizzat biex tidentifika każi ta' konsum anormali ta' ilma. Jekk dan iseħħ, il-klient jirċievi notifika permezz ta' SMS jew ittra sabiex ikun jista' jieħu azzjoni immedjata. Kawża komuni ta' żieda f'daqqa fil-konsum tal-ilma hi leak fil-flushing, speċjalment dawk bil-buttuna li għandhom tendenza jibqgħu inixxu għal ġo toilet. Dawn it-tnixxijiet mhux faċli tidentifikhom u għalhekk iwasslu għal ħafna ħella ta' ilma. Biex tiċċekkja, itfa' ftit kulur tal-ikel fit-tank tal-flushing. Jekk għandek nixxija, din tieħu l-kulur u ssir aktar faċli biex tidentifika. Jekk għandek vit jew shower head qatru, ħu ħsiebhom minnu fih. Iċċekkja jekk il-water heater jintefix. Jekk ma jagħtaqat, jista' jfisser li hemm leak fil-pajpijiet tal-misħun. Iċċekkja wkoll il-vit tas-sink tal-ċina u tinsiex il-viti fuq barra, fil-bitħa jew fil-ġnien. Ħossib ukoll it-tank tal-ilma fuq il-bejt. Iċċekkja jekk il-ballun tal-ilma jeħilx jew l-ilma u xi fur mill-pipe tal-overflow. Jekk ma tafx kif tiċċekkja l-overflow jew il-float valve, tista' żżur is-sit www.ilma.org.mt/audit u tibbukkja appuntament ma' wieħed mit-timijiet tagħna li jżuru d-djar. Iċċekkja wkoll wara d-dishwasher għal sinjali ovvji ta' tnixxija. Jekk il-problemi jinsabu fil-pajpijiet tad-dar tiegħek, it-tank tat-toilet tiegħek, viti jew it-tank ta' fuq il-bejt, allura dan huwa xogħol ta' plumber privat tiegħek. ċertu plumbers jużaw leak thermal detection systems speċjalizzati biex jidentifikaw minn fejn tkun ġejja l-leak. L-ewwel pass lejn il-konservazzjoni tal-ilma huwa l-eliminazzjoni tal-ħela. Il-ħela qatt mi tajba u m'għandix tkun. Żomm għajnejk miftuħa u biddel jew sowwi fejn hemm bżonn. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.